l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Foster Care organizzat la' edukattiva ta' tarif informazzjoni għal dawk il-ġenituri u professjonisti kolla li jaħdmu fil-qasam ta' tfal u l-ħarsin taħħom fejn tkelmet dwar l-importanza ta' terapija tfal, speċjalment dawk li għaddew minn xi forma jew oħra ta' abbuż sabiex dawn ikunu jistgħu jkomplu bil-ħajja tagħhom bħal kwalunkwe wiltieħor permezz ta' din il-laqana ta' taħriċ sabiex it-tfal jitalmu jibdew jafdaw l-adultu li jkunu prezenti fħajietom b'dan il proċess u fit-tul u huwa diffiċli ħafna. Tkellimna ma' Paul Gatt il-President tal-Assoċjazzjoni fejn spiegħalna kif permezz ta' dawn il-laqat it-tfal u il-bezat li għaddew minnu u jifiqum mill-effetti ta' trauma. It-terapija tenfasizza li assolutament mondu xikunem kuntatt mal-persuni li wet u tal-reati, ekk kif il-kuntatt f'sitwazzjonijiet bħal dawn jerġaj għan għal-fitt fal-memorji koroħ u traumi tal-passat biex u għet fostering għeri ti kontatti l direttorat għal ħarżin ta' tfal, emmek jiggwidaw biex jaħmel kors u jkun jistaw mbat waradak dak il-kors jgħu xie jew u tifla li tan tan dombżon li kunu f'ambjent protettiv u l-bot mill-labbus li kunu għaddew minnum mal-ġenituri biologiċi taħħum.